u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej. Ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr nagħnnulu bajjat ta' ferħ. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejh huma l-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Ejjew inqimuh u ninxteħdu qudiemu warku btejna, quddiem il-mulej li ħalaqna, għax hu Alla tagħna, aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirrietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Siet glorjuża li filoli, fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għax int bħalibek safis ejt lil dak li ħalqek. Bibnek sawejtinna l-ħsara li dnub teva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Int il-bieb tas-Sultan Oli, bieb li minnu dawl feċ fuqna, ħajjifirħu l-ġnus mifdija, għax bik verġni sabu il-ħajja. Għamel int li nsebħu f'kollox lill-Missier lill-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal blibsa taġmil kbir żejnuk bil-grazzja. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċ għalik imxenna jiena, bħal artrix fa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbierkek tul ħajti kollha, nolli dejja u nsejjaħ ismek. Bħal biker mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferriħam. Meta minn dowt fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarjiet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħaj knanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int tweżinni bil-lemenija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Inti s-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Iżrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għemejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewiet il-mulej. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku irjieħ kollha il-mulej. Birku naru sħana il-mulej, birku bartu ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej,
بيركو اليلي وجرانة الملي بيركو dawl u dlam il-mulej, bierku beraq u sħab il-mulej. حد بيرك لارت الملي حد فهرو طاليه حال ديم Bierku muntanji u għoljiet il-mulej, bierku kull ma jimbet fl-art il-mulej. بيركو وعيون الملي بيركو وبحرا وشمير الملي Bierku ħud kbir u kull ma jżiċ fl-ilma il-mulej, bierku tjur kollha tal-ajru il-mulej. بيركو بيم ومريحة الكلا الملي بيركو وليت البندمين الملي Bierek Izrael il-mulej, faħruħ u għalluħ għal dejjem. بيركو قدسين تالملي الملي بيركو قدية تالملي الملي Bierku spirti u irwieħ tal-ġusti il-mulej, bierku qaddisin u intom ta' qalpum li il-mulej. بيركو أنانية عزارية وميسا للملي فهروه والله حال ديم Imbierku il-missier lill-liben u lill-Ispirtu Santu, infaħruħ u nolluħ għal dejjem. امبيرك انت ملي في الوسع كله تالسما تامين يوليك وسبحك فوق كلش عال ديم Inti s-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Izrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġini Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanija ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. هيفرح إسرائيل بالحلق تيو ويتناو لتسيون بالسلطان تاعهم ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu ويسبح للفقيرين بالربحة Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. التفهير تعالى يكون فوق فمهم والسيوف زوج تشفار فديهم biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. يربطوا بالكتاين سلاتن تاعهم بربيت الحديد الجبارات تاعهم Jamlu minnhom il-ħaq miktub għalihom dan u ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. جلوريا المسير واللبن والسبيرتو السانتو Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. افرح ديم فيرجن ماريا أسحقلك تجيب في الدنيا السالفاتور نفرح فوق لنفرح بالمولي تقبس بالفهروه باللاتيي أشو لبسني بالبيس السالفاسيوني بالمنتار تالجستيسيا عتيني بحال روسة تللش بالجاور تاعهم Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. عازلة المولي وهترى فوست كل هات Daħħala tammar fid-dar tiegħu. وهترى فوست كل هات Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. عازلة المولي وهترى فوست كل هات امبيركا Ja int Verġni Marija mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art. Umu bil-wifqa u nagħmlu s-sinjal tas-salib. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. ووقف علينا قوة salvazzjoni f'dar David għaddejtijom Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disin tiegħu. biex isalvana mill-edewa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdussija quddiemu U inti tfajjel, tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli żjara tax-xemx tiela. ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt ħajmexxi l-passi tagħna fi triq ta' slim Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierka jint Verġni Marija mill-mulej Alla loli
aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lill-ommok minn kull teba ta' dnub. Żomna safja u mbeda mid-dnub. Fed-dej tagħna, int għamilt lill-Verġni bla teba Marija, amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Ver Petern, int għallimt lill-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li namlu bħala billi nfittxu l-ikel li saħħaħna għal ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten, int trid li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sit is-sema u l-art, int qed lil Marija Sultana fil-lemenija tiegħek. Għamel li jkun jistħoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. Skiet inresqu it-talbiet tagħna. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għamel mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Et nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Farrugia. Ħuti, wasalna fl-14 l-erba. Erba oħra baqa' u mbagħad niċċelebraw il-festa għażiża ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija, lejt ta' Marija. Ejjew inkomplu din il-mixja tagħna. U llum sejrin nagħmlu l-Quddisa ta' Marija bieb tas-sema għaliex propju fit-tifsira li qegħdin nagħmlu tat-talba tal-Ave Marija illum imiss l-għeluq ta' din it-talba. Itlob għalina issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Hekk ejjew nitolbu din il-grazzja lill-Omna Marija biex is-sija tal-mewt tagħna ma tkunx bħal nies pagani li jaħsbu li kollox jispiċċa mal-mewt, imma tkun għalina twelid ġdid għal ħajja ta' dejjem. Dawn ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra lill-Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int fit-tieba tiegħek rid li jibnek ikun bieb ta' salvazzjoni u ta' ħajja. Atina li bit-talb tal-Verġni Mqazza Marija nibqgħu dejjem fl-imħabba ta' Kristu ħajinfetħulna il-bibien tal-belt tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien oraklu tal-Mulej jien inkun Alla ta' tribujiet kollha ta' Iżrael u huma jkunu il-poplu tiegħi. Dan jgħid il-Mulej, il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħniena fid-deżert. Iżrael terraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Mill-bogħod il-Mulej derlu b'imħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi erfajt għalik. Jien nerġa' nwaqfek fuq riġlejk o xebba ta' Iżrael u int tieqaf. Terġa' tiżejjem bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfem fer-rieħa. Terġa' tħawwel id-dwieli fuq il-muntanji tas-Sammarija. Il-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġbru l-ewwel frott. Għax jasal jum meta fuq il-muntanja ta' Efraim l-assiesa jgħidu u jgħidu: Qumu, ejjew nitilgħu Sion għand il-Mulej Alla tagħna, għax dan jgħid il-Mulej, għannu bil-ferħ għal Ġakob. Selmu lill-ewlieni fost il-ġnus, xandru, faħru u nidu, il-Mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Il-Mulej ħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-Mulej, xandruha il-bogħod fil-gżejjer u għajdu, dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Il-Mulej ħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Għax il-Mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għat jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-Mulej. Il-Mulej ħarisna kif ra ħares il-merħla tiegħu. Jifirħu xbejbiet bis-sfin, jifirħu ż-żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, nfarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Il-Mulej ħarisna kif ra ħares il-merħla tiegħu. Alleluja, alleluja.
profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid: ħenna lija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma wieġibx kelma. Resqu lejh id-disċipli tiegħu jitolbuhu jgħidulu: eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Imma hu qalilhom: ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet inxteħtet qudiemu u qaltlu: enni mulej. U weġiba: mis-sewwa li tieħu l-ħobż tal-ulied u tixtu lil-ġriewi. Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu il-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' Sidon. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Kif edna diġà it-talba tas-sliema tagħlaq bil-kelmiet fejn lil-Marija nitolbuha itlob għalina issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Il-kelma issa infissira parabola ċkejkna tal-padri tad-deżert. Alla reġa' sejjaħ dejh l-Anġlu Gabriel. Kif tafu Gabriel kien l-arġlu li wassal il-kelma tal-Alla u qallu: erġa' jinżel fid-dinja u mur wassal il-messaġġ tiegħi, mur wassal lill-bnedmin il-kelma tiegħi. U l-Anġlu beda mar bħeffa u beda jaqdi din il-missjoni, iwassal, jipprova jwassal lill-bniedem il-kelma ta' Alla. Għadda żmien u l-Anġlu tela u rritorna ħdejn l-Alla l-missier fis-sema kollu dispjaċut u qallu: din id-darba ma stajtx naqdi l-missjoni tiegħi għaliex il-bnedmin ma għadhomx kapaċi jisimgħu, moħħhom biss fuq il-passat jew fuq il-futur. Għalihom il-preżent ma jeżistix. X'tallimna din l-istorja tal-padri tad-deżert? Li l-importanti fil-ħajja tagħna huwa issa, il-mument li jien qed ngħix issa, mhux dak li kien il-passat jew il-futur jew x'se jiġri. Illum issa u importanti għalija li niltaqa' ma' Alla. Issa hu li jien niftaħ qalbi għalih. Issa huwa iż-żmien li jien nisma' il-kelma tiegħu. U din insibuha wkoll fl-ittra lil-Lut. Meta l-awtur tal-ittra lil-Lut jikdbilna dawn il-preċiżi kelmiet: jekk tisimgħu leħnu illum la twebsux qalbkom. Mela meta aħna lil Marija
fit-talba taslima ngħidula issa, itlob għalina issa, maħniex ngħidula isma' oqgħod tgħid ħafna talb għalina. It-talb tfisser komunjoni. Aħna l-Marija qed ngħidula għamel li aħna issa inħossuk maquda magħna biex int taqadna ma' ibnek. Imbagħad mela l-ewwel tagħlima hija din. Issa illum jien għandi bżonn nagħmel esperjenza ta' Alla. Illum għandi bżonn jien niftaħ qalbi u nilqa' il-kelma ta' Alla. Imbagħad it-talba tagħlaq u fis-sija tal-mewt tagħna. Marija hawnhekk kif edna nitolbu l-Marija qegħdin ngħidula f'dak il-mument tal-mewt, mument li jbeżza, mument qiebes, ingħaqad magħna, kun magħna. Kif int kont ta' sosten, kif int kont qrib ibnek waqt li qiegħed imut fuq is-salib, ftakar li aħna wkoll uliedek u għalhekk kun int qrib tagħna f'dan il-mument. U x'tista' tgħidilna Marija f'dan il-mument hekk importanti tal-ħajja tagħna? Marija tista' tirrepetilna dik il-frażi li nsibu fil-Bibja għal kull jum ta' kull ġurnata 362. La tibżax. La tibżax. Marija terġa' tnissilna dik il-kelma li l-Anġlu stess qalilha meta kienet f'Nażaret. X'qalilha? Tibżax Marija, int sibt grazzja quddiem Alla. Lil-Marija nitolbuha biex fil-mument tal-mewt tagħna aħna dawn il-kliem ikunu għalina l-aqwa ċertezza, l-aktar faraġġ. Tibżax. Int sibt grazzja quddiem Alla. U għalhekk jekk aħna dawn il-kelmiet nemmnuhom, il-mewt għalina mija xejn għajr twelid ġdid. Il-mewt għalina hija laqa ma' Alla. Interessanti kif Kristu twilet mill-ġuf ta' Marija u meta miet reġgħu niżluh u poġġewh fi ħdan Marija. Hawnhekk hawn xi ħaġa sabiħa. Il-kelma ħdan, il-ġuf tal-om, il-ħdan tal-om, infatti anke t-tarbija, l-om tħaddana magħha. Mhuwiex biss il-post fejn aħna rċivejna l-ħajja, imma huwa l-post tal-imħabba. U għalhekk il-kelma Ebrajka fl-Ebrajk li kienet il-lingwa ta' Ġesu, ħdan ifisser ukoll ħniena. Mela Ġesu li hu l-ikbar ħniena ta' Alla jitpoġġa fuq il-ġuf ta' Marija biex hemmhekk kull bniedem jista' ikollu il-ħajja u iduq il-ħniena tiegħu. Espressjoni sabiħa li qed tinsab fil-Firuli parti mill-Italja għandhom dan il-qawl sabiħ imma raw kemm hu prattiku. U jgħidu tarbija kif titwielet u toħroġ mill-ġuf t'omma x'tagħmel? Tibki. Ta' madwar x'jagħmlu x'in jisimgħu li twildet tarbija? Jifirħu. Mbagħad ikompli jgħid, imma meta din il-persuna, din it-tarbija tikber u tmut, ta' madwara jibku, imma hix tagħmel? Ej tifraħ, għax twildet
fih dan Alla fis-sema. U għalhekk it-talba tal-Ave Marija għandha tkun talba tas-sew għal qalbna. Ejjew ngħiduha b'riflessjoni anke imdawlin minn dan it-talim li għamilna f'dawn l-erbagħat. Ejjew nitolbuha l-Marija tkun tas-sew qrib tagħna. Ejjew nitolbuha l-Marija tenna biex il-mewt tagħna u din hija ċertezza. Kittib ieħor qal isma' jien l-assikurazzjoni jimħalsa. Għallulu x'assigurazzjoni għandek? Għallhom il-Madonna. Għallhom għax jiena ċert li kif il-Madonna kienet ta' sostena għal Kristu fil-mewt tiegħu, hi wkoll ħadd tkun ta' sostena għalija fil-mewt tiegħi. Għal allura jien m'għandix għax ninkwieta u nibża għax naf li Marija ħadd tkun qrib tiegħi. U nagħlaq b'talba sabiħa li ġbart minn kidba ta' Don Tonino Bello. Araw kemm sabiħa u kemm turi l-fidi ta' dan l-isqof. Dan kien isqof ta' Molfetta, ma tant kien bniedem umli li lanqas ried li n-nies issejjaħlu anke isqof. Baqgħu jsejħulu Don Tonino kif kien. Dan miet bil-marda tal-kanser feta żgħira fis-sena 1993. U waraw f'din il-kitba tiegħu hawnhekk jiena ġbart fil-qosor ftit il-ħsibijiet tiegħu għandu ktieb ta' talb sabiħ lill-Madonna jekk il-bambin irid fi żmien ftit ta' xhur oħra sejrin nippubblikawh għaliex qed nistennew anke il-permessi. U f'waħda mit-talbiet hija intitolata lil Marija l-Omm tal-aħħar sija. U jgħidilha hekk. Ħanaqra hekk f'isimkom. Ejjew aħna wkoll hekk f'dan l-14 l-erba' nagħmlu li tkun din it-talba tagħna dalgħodu. Imqazza Marija, Omm tal-aħħar sija. Meta jasal għalina l-għabex tal-ħajja u ħajjitna tibna t-tnejn bil-mod il-mod. Ejja oqgħod ħdejna biex naffrontaw il-lejl tal-mewt. Ejja ħdejn is-salib tagħna, ħdejn is-sodda tagħna u oqgħod qassa magħna fis-sija ta' dlam kif kont ħdejn is-salib ta' ibnek. Jekk inti tenna ma nibqgħux nibżgħu mill-mewt. Anzi, waqt li nkunu nieħdu l-aħħar nifs, nkunu nistgħu nistħajlu lilna nfusna deħlin f'katedral kollu dawl u dija. Wara mixja twila bl-imsiebaħ mixowla f'idejna. U waqt li nroddu lilna nfusna lill-Missier u nħossuna weħidna, offrilna ir-ras tiegħek biex tkun għalina imħadda li fuqha inserħu ir-ras tagħna. U hekk meta jmut il-ġisem tagħna għamel int li r-ruħ tistana b'dawl u sebħ il-ġenna. Amen. Jew għalhekk Marija tfakkarna u turina l-ħnina tal-Missier, l-imħabba tiegħu li jrid li juriedu ikunu ħdejh fis-sema. Nitolbu mela għall-Knisja biex inħossuha dejjem qrib tagħna, ħalli tkun hi wkoll bħall-Anġlu Gabriel li tkompli tħeġġiġna biex illum nilqgħu il-kelma tiegħu. Nitolbu għan-nazzjonijiet sabiex jaħdmu għal paċi. Partikolarment hekk nitolbu għan-nies ta' Bejrut. Il-bieraħ dik il-bomba mietu u sofrew ħafna nies, hemm anke numru kbir ta' insara. Jew nitolbu biex il-mexxejja tad-dinja jaħdmu bis-serjetà għal paċi tal-umanità. Nitolbu kmulej biex inti ddawwa lil ħajja tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek
biex nemlu tassew li l-mewt hija sempliċement il-passaġġ li jrid ilaqqana miegħek għal dejjem. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej ixħed u wuri l-ħniena tiegħek fuq il-familji tagħna, fuq il-morda u dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' missier qaddis dawn it-talbiet tagħna minn l-idejn qaddisa ta' Ommok u Omna Marija. Ixħed fuqna il-ħarsa ta' ħniena tiegħek. Inti tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nofru mulej lill-kobor tiegħek is-sagrament tal-għaqda u s-sliem. Aħna u nagħmlu t-tifkira tal-Verġini Glorjuża Marija li minna bieb għażiż tal-ħajja ħareġ is-Salvatur tad-dinja Ġesu Kristu ibnek Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Din hija l-Om Verġni li fija seħħet ix-xbija tal-bieb tal-vant tat-Tempju. Minna għadda il-mulej, infetħet għalih biss u reġgħet ingħalqet u baqgħet magħluqa. Din hija l-Verġni Jumli li bil-fidi tagħha fetħitilna il-bieb tal-ħajja ta' dejjem magħluq bin-nuqqas ta' fidi ta' Eva. Dini il-Verġni li titlob ħerqana għal-midinbin biex iduru lejn ibnek għajn ta' grazzja għal dejjem u bieb miftuħ ta' maħfra. Bieħ il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem qudiemek iqimu il-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Danu il-misteru tal-fidi. Ekku koll wara l-ikla
ħal kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulejn. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha bittaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisko, ma' l-Isqof tagħna Mario, l-Isqof Maħtur Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-eżies mejtin tagħna, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, mal-Apostli u mal-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li tqarbilna ferħana bis-sagrament tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex permezz tal-Verġni Mqazza Marija li bija ġiena s-Salvatur tad-dinja fuqna tiġi l-kotra ta' grazzi mis-sema u jinfetaħ għalina il-bibħieni tal-ġenna bi Kristu Siedna. Sa kull ma baqa huwa erba' oħra, imbagħad il-ġimgħa niġbru dawn l-erbgħat bil-velja tal-Assunta. Minħabba li ċ-ċirkostanzi tbidlu, il-velja s-sena sejrin nagħmluha fil-Knisja b'numru limitat u bid-distanzi, kif qegħdin prattikament dalgħodu. Però qegħdin f'diskussjonijiet hemm il-possibilità li l-velja wkoll tiġi imxandra fuq it-televiżjoni. Dan nafżawkom aktar il-qudiem. Propju f'din il-velja wkoll imbagħad tiġi inawgurata u jitpoġġa f'postu il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu u jitpoġġa mill-ġdid fil-kappella restawrata għal velja tal-Assunta. Bekk tkunu tistgħu terġgħu nibdew nidħlu u nitolbu fiskiet ta' dan il-post. Nixtieq minn hawnhekk nirringrazzja għal dawk kollha li qegħdin joffru id-donazzjonijiet tagħhom biex inħallsu l-ispejjeż kollha li saru kemm ta' kameras ġodda, ir-restawr tal-kappella kif ukoll ir-restawr tal-kwadru. Kull euro jgħin. L-ispiża bejn wieħed u ieħor żgur li ħataqbes is-60,000 euro. Però maħniex il-bogħod. Bil-mod il-mod niġbruhom u nkunu tajna rigal sabiħ lill-Omna Marija għal tant grazzi li hija tixħed fuqna. Jew għalhekk nitolbuha u partikolarment illum hekk nitolbuha nippreżentaw il-Madonna il-moribondi ta' dan il-jum. Biex din is-sija tal-mewt ma tkunx sija jibsa, sija ta' biża', imma tkun sija li fija jistrieħu fis-sliem kif aħna nitolbu. U għalhekk ngħidu dawn it-tliet avamerijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għal-Isa Marija Malla, itlob għalina l-mitlimit issa fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għal-Isa Marija Malla, itlob għalina l-mitlimit issa fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għal-Isa Marija Malla, itlob għalina l-mitlimit issa fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.